Merħba tfal, jiena Gianni U jiena Kej. u llum qed ġewwa l-Petting Farm ta' Ta Qali. Fuq xiex taħsbu li ħnitgħallmu llum? Għajdilna Kej. Fuq l-annimali. Tlaqna tfal ħanaraw xaw. Hawnhekk għandna l-Għasfur tfal. Kif jagħmel l-Għasfur Kej? Tweet, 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 tweet. Tweet tweet, tweet tweet, tweet tweet. Laqna ħanaraw xi miss. Ħanaraw hawnhekk xaw tfal. Rawek xaw tfal, il-Fenek kemm hawn minnhom. Ara kemm ħelu, kuġi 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 kuġi. Sten, ej jiġri, ara xaw, għaw annimali ieħor isma'. Ara Ħmar. Il-Ħmar kien jintuża fl-għelieqi biex jgħin il-bdiewa fl-modi, jiġifieri fl-antik. Issa, Kej, taf kif jagħmel Ħmar? Iva. Għamilha. Iqo, hekk jagħmel il-Ħmar. Araw tfal l-annimali miss. L-annimali li miss huwa Żiemel. Iż-Żiemel jagħmel hekk. Nej! Ara, dak jisu Żiemel. Mhux Żiemel, dak mhux Żiemel, dak Poni. Il-Poni jagħmel kważi qisu iż-Żiemel jagħmel hekk. Nej! Għandek raġun, Kej. Il-Poni jixbaħ ħafna liż-Żiemel. Jagħmel l-istess ħoss, però huwa ħafna iżgħar bħala statura. U hawnhekk hawn lama. Qed tieħdu gost tfal, kemm hawn annimali. Naraw xi jmiss. Ara, il-moza. Il-moza nużawha biex ittina l-ġbejniet. Tħobbuhom intom tfal, il-ġbejniet. U l-ħoss tagħha. Kif inhu Kej? Ejja tfal flimkien. Araw tfal l-annimali miss hija naġa. In-naġa importanti għax tittina s-suf. Kej, għax annimalu? Dan huwa moza nana. Iva, dan l-annimal jisu moza. Imma jibqa' żgħir, ma jikbirx daqshekk. Kemm hu ħelu gustus. Gianni, nabsa Pawl ħut hawnhekk. Iwa, fish pond. Iġbijaw il-ħut, tlaqna narawhom. Tista' wkoll titimgħu il-ħut.
Hawnhekk tfal għandna pagun u meta jiftaħ rixxu qisu mrewħa tiġi ejja rawh. Ara għaw it-tiġiġ. It-tiġiġ jittuna il-bajt. Kej, prova ta' x'annimal jien. Kwak, kwak, kwak. Papra, brava. Ara fejnhom kemm hawn papri u anke hawn ċinji li huma swan. Grazzi tfal tal-li ġejtu ltqajtu magħna, nispera li ħadtu gosti tagħmlu fuq l-annimali. Tinsewx tagħmlu subscribe u narawhom programm li jmiss. Ciao!